Għażla bejn gvern favur in-nies u l-paċi u oppożizzjoni populista. Kien dan il-messaġġ ewlieni li wasal il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela f'attività politika l-ħadd filgħodu fit-Teatru Rialto f'Bormla. Il-Prim Ministru nnota kif 4 xhur oħra pajjiżna se jkun qed jieħu deċiżjonijiet importanti ferm fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali li se jibgħatu messaġġ ċar dwar id-direzzjoni li pajjiżna se jaqbad fil-ġejjieni. Kien hawn li Dr. Abela nnota l-aspetti diversi li jiffurmaw lil kandidati li qed jikkontestaw f'isem il-Partit Laburista. Min għawdex għal Malta mill-loqsma soċjali, għal loqsma ekonomiċi, mitħaddim tal-Kunsilli Lokali għal liġijiet riformisti, mit-trade unionizmu, kellna l-ġez jitkellem qabel illum għal qasam ambjentali. Il-Prim Ministru ma naqasx milli jikkontrasta dak li qed joffri l-Partit Laburista ma dak li qed timbotta l-Oppożizzjoni Nazzjonalista fosthom l-apatija fost l-elettorat. Jaf sew l-establishment illi meta niġu għall-argumenti, meta niġu għall-proposti ta' kif għandna mmexxu lil dan il-pajjiż, jafu illi qatt ma se jirnexxilhom jirbħu lil dan il-moviment. U allura bitlu u allura għax jafu li xotti mill-idejat, għax jafu li xotti mill-proposti pożittivi għal dan il-pajjiż, allura iddeċidew li jibdlu l-istrateġija tagħhom. Dr. Abela stqar kif l-Oppożizzjoni qed tipprova timina l-importanza tal-kisbiet tal-Gvern u saħansitra tal-elezzjonijiet ta' Ġunju li ġej. Il-mexxej Laburista stqar kif għalhekk huwa importanti li l-Partit Laburista jkun rappreżentat minn persuni li jħobbu lil Malta quddiem l-istrateġija tal-establishment nazzjonalista. Hawnhekk irrefera wkoll għal dak li qed jiġri f'ekonomiji Ewropej b'kuntrarju għal dak li qed jiġri f'pajjiżna. Araw x'qed jiġri fl-ekonomiji kollha tal-pajjiżi ta' madwarna fl-Ewropa u lil minna. Araw kemm l-ekonomija hemm illi flok qiegħda tikber u timxi l qudiem sejrin f'reċessjoni. Fil-fatt hawn innota li fl-istess waqt pajjiżna qed jirreġistra kisbiet soċjali bla preċedent u r-raġuni wara dan kollu huwa għax il-Gvern Laburista jemmen fin-nies. Il-Prim Ministru tkellem anke fil-kuntest tal-politika internazzjonali. Aħna nemmnu fil-paċi u ħadd ieħor jemmen fil-gwerer. Aħna nemmnu fil-paċi u kull fejn inkunu nimbuttaw il-qudiem il-valur tal-paċi. Hawn fakkar kif din il-ġimgħa l-President tal-Parlament Ewropew u Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola tkellmet favur iż-żieda fl-ispiża għall-armamenti. Dr. Abela nnota l-ironija tal-Oppożizzjoni li filwaqt li titkellem favur żieda fin-nefqa fl-armamenti titkellem dwar tnaqqis f'investimenti li qed jagħmel il-Gvern fil-qasam soċjali. F'Bormla il-mexxej Laburista stqar kif il-Parlament Ewropew pajjiżna irid ikollu nies li jħobbu lill-pajjiż u li jġibu lil pajjiżna l-ewwel u żied kif quddiem il-politika populista li qed jinbotta l-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista għandu jkompli jkun gvern għan-nies. Fuq kollox aħna l-koll li rridu Malta isbaħ u Malta ħjar, Malta li tibqa' ekonomikament b'saħħitha, Malta li tibqa' waħda ġusta, rridu naħdmu l-koll kemm aħna flimkien għax hekk inkomplu insaħħu Malta tagħna. Grazzi minn qalbi.